Matul l-aħħar sena total ta' 30,450 ġew bżonn is-servizzi ta' soup kitchen e kif ma kellhomx biżżejjed flus għall-iktar ħaġa bażika, plattikel sħun għal nofsinhar. Fost dawn 220 kienu tfal taħt 18 sena. Maġġoranza ta' dawk li talbu l-għajnuna, jiġifieri 86% kienu Maltin filwaqt li l-kumplament kienu barranin. Dan filwaqt li fil-maġġoranza tagħhom 62% huma rġiel. Matul it-12 xahar li għaddew, is-soup kitchen ippreparat 91,350 ikla nofsinhar, b'27,000 oħra jingħataw bħala packed lunches għall-ikla ta' filgħaxija. Dan l-ikel kollu total ta' 118,350 ġie jiswa 710,100 euro. Il-maġġoranza tal-persuni li talbu l-għajnuna huma nies li jgħixu l-Belt Valletta, il-Marsa, il-Ħamrun u Bormla. Realtà li turi kif pajjiżna hawn eluf ta' nies illi ma jaffordjawx l-ikel bażiku ta' kuljum. Intant, grazzi għall-għajnuna tal-volontieri, 35 persuna sabu impjieg biex ikunu jistgħu immantnu lilhom infushom. Is-soup kitchen fil-Belt Valletta kienet fetħet il-bibien tagħha f'Awwissu tal-2021 biex tgħin lil dawk il-persuni f'pajjiżna li ma jaffordjawx li ta' kuljum jixtru platt ikel.